Il-ħadd filgħodu apparti l-kuluri u l-briju fil-Karnival tal-Ħamrun spikkat laqda. Dan kif il-banet Ħamruniżi jingħaqdu sabiex iferħu l dawk preżenti għall-Karnival fil-Ħamrun. Huwa jum ta' Karnival ta' ċelebrazzjoni li jaqqat il-Ħamrun kollu. Minkejja li hawn min jgħid li l-Ħamrun mhuwiex maqut, jiena naħseb li din hija risposta ċara li l-Ħamruniżi jafu jittolleraw, jieħdu pjaċir flimkien u juru laqda bejnietom bet l-belt tal-Ħamrun. Efemni, jum ta' daw kollox kulħadd jifraħ ma' xejxinu, ma fis-sens naqdu kollha l-Ħamrun. Il-Karnival fil-Ħamrun issa qed isir għat-tieni sena konsekuttiva f'tali mod li jkompli jżid mal-kalendarju ta' attivitajiet kif qalilna Mario Camilleri, wieħed mill-organizzaturi. Għalhekk għamilni għadolodu x'aħna l-belt saċ ma hemm li fuq il-karri skjerati fil-fossa l-Furjana, allura di attività fil-ħodu tikkomplementa ma' tal-belt ġimgħat il-belt u f'sinar ikollna l-attività kif misfinu anki l-isfilata. Il-mużika li tindaq fil-Karnival tkun waħda varjata aktar mis-soltu, e kif ma jindaqqux marċi u l-bandisti apparti li jdoqqu kienu lebsini kolorit. Marċi tista' tinsihom, ma iddoq biċċiet jew tal-cartoons jew tal-films kif daqqejna diġà, mużika differenti aktar minn matul is-sena. Ħallum, ovvjament ma tantx jindaqqu marċi li imdorin nisimgħu fil-Festival Maltin. Normalment jindaqqu medleys ta' diski popolari. Il-Karnival ifisser ħafna l dawk li jagħmlu sena jippreparaw għalih fosthom iż-żeffina. Attività li daw ferħ għalina nkunu naħdmu ħafna għaliha u nispera li jkollna temp sabiħ. Joġobni l-Karnival ħafna u minn dejjem kont nixtiequ xorta. Il-Karnival fil-Ħamrun ġie organizzat mill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti.